Net News jinsab infurmat li fl-ibħra qrib tagħna reġa' hemm qatt ta' dgħajjes bl-immigranti fuqhom. Jidher li l-awtoritajiet Maltin huma magħrufa fost l-oħrajn dwar dingi b'50 persuna abbord, madankollu mhux magħruf kif qed iwieġeb il-Gvern Malti għal dawn is-sejħiet li saru fl-aħħar sigħat. Meta kkuntattjajna l-kelliem għall-Forzi Armati ta' Malta rigward dawn id-dgħajjes, l-AFM qallulna biss li m'għandhomx informazzjoni. Sa mill-bidu tas-sena l-hawn kien irrappurtat li daħlu kważi 750 immigrant f'pajjiżna, iżda sorsi ta' dan l-istazzjon kienu stqarrew magħna li dan l-ammont jinkludi biss l-immigranti li salvaw jew indunaw bihom laqdiet mhux governattivi li joperaw bastimenti ta' tiftix u salvataġġ fil-Mediterran. Aparti dawn jidher li hemm mijiet oħra li ddaħlu f'Malta wara li indunaw bihom il-Forzi Armati ta' Malta bis-soldati Maltin li wettqu s-salvataġġ u ġabuhom lejn pajjiżna. L-awtoritajiet Maltin qed iżommu f'ommhom siket dwar dawn il-każi kollha kemm dawk li ndunaw bihom il-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll dawk li interċettaw laqdiet mhux governattivi. Wara l-pressjoni kontinwa li saret minn dan l-istazzjon, il-Prim Ministru Robert Abela issa spiċċa jammetti li f'pajjiżna mhux 750 daħlu imma 1000 immigrant. Dawn kollha ddaħlu Malta fl-ewwel xahrejn tas-sena u huma 250 immigrant iktar minn dak li kien qed jiġi rrappurtat.